Nixtieq insellem lill-isportivi kollha li llum qegħdin jiċċelebraw il-ġublew tagħhom, mument ta' grazzja. Nitolbu wkoll għal dawk li f'din il-maratona qegħdin jagħtu mhux biss mill-ħin, mill-enerġija ma qed jagħtu wkoll kontribut lid-dar tal-Providenza. Il-Vanġelu tal-lum jitkellem dwar il-ken li Ġesu jirċievi f'Betanja. Nieħdu ħsieb il-xulxin, mod speċjali minnu batut, u hekk inkunu verament ngħixu ħajja ta' nies.